Il-kap nazzjonalista Elix Borg baqa' jaħrab id-domandi tal-ġurnalisti b'rabta ma' dikjarazzjoni tiegħu stess dwar kif irid li ħaddiema barranin li qegħdin f'pajjiżna b'mod illegali jirregolarizzhom biex ikunu jistgħu jibqgħu f'Malta. Fil-fatt tat-tielet ġurnata infila il-kap tal-Partit Nazzjonalista prova jaħrab kemm il-darba l-mistoqsijiet tal-ġurnalisti b'rabta ma' din id-dikjarazzjoni. Dikjarazzjoni li għamilha f'intervista li kellu ma' Fabian Demicoli. Anzi, rrid illi jekk hemm barranin hawnhekk illi huma bla work permit jew qed jgħixu hawnhekk b'mod illegali, dment li jirrispettaw il-liġijiet Maltin, naraw kif nistgħu ngħinuhom biex jiġu hawnhekk b'mod regolari. Brabta ma' din id-dikjarazzjoni Borg ma jridx iwieġeb. 3 ijiem ilu huwa farfar fuq il-kelliem tiegħu Terin Karabott. Ma taħsibx illi dan kieku iwassal biex ferm aktar barranin jiġu f'Malta biksur ta' liġi, allura dan se jkun il-manifest tal-Partit Nazzjonalista. Dwar tal-Third Country National. Saqsejt il-Dr. Borg ma jimpurtax. Preferi risposta minn Dr. Borg għax il-mistoqsija ndirizzajta lilu. Nitkellmu fuq suġġett tas-sigurtà. L-għada, waqt konferenza tal-aħbarijiet separata mistoqsija għal darb'oħra għalli ma jafx li għalek u sfidana biex nippubblikaw il-filmat ta' din l-intervista. Rigward dak li jgħid fuq l-intervista ta' Fabian Demicoli, jiena ma nafx fejn inti sibta fil-każ ippubblika. Fil-Fatwa News laqa din l-isfida u ħareġ il-filmat kollu jgħid dan il-kliem. Anzi, rrid illi jekk hemm barranin hawnhekk illi huma bla work permit jew qed jgħixu hawnhekk b'mod illegali, dment li jirrispettaw il-liġijiet Maltin, naraw kif nistgħu ngħinuhom biex jiġu hawnhekk b'mod regolari. Wara li One News ippubblika dan il-filmat Elix Borg u l-Partit Nazzjonalista baqgħu fil-muta. Fil-fatt is-sibt filgħodu l-ġurnalisti reġgħu staqsew u Borg spiċċa jipprova jilgħab għall-ħin biex idur mal-mistoqsija fejn saħansitra ġab skuża b'bajru. Il-bieraħ, tla domandi, il-bieraħ rajna l-Kamra tal-Inġiniera tikkundan. Bajru kieġobkom. Mela le. M'għandix bajru. Ħalli ma ninsiex minnha. Brabta ma' dan stqarrija tal-Partit Laburista ftit wara l-konferenza tal-aħbarijiet qalet kif Elix Borg ma jistax jibqa' jaħrab u jew illum jew għada se jkollu jwieġeb għal din id-dikjarazzjoni irresponsabbli li jagħmel.